Disat itfal f'Malta qegħdin jgħixu f'xelter iż-Żejtun fejn qed jingħataw aktar kura u attenzjoni kkawżata problemi tas-saħħa mentali. Dawn it-tfal li l-età tagħhom tvarja bejn is-7 u l-10 snin qegħdin isegwu l-programm Kids imtella mill-Fondazzjoni Richmond li huwa mifrux fuq medda ta' 3 snin. Dan il-programm li twaqqaf fl-2007 qed iservi sabiex xejn lil dawn it-tfal b'mġiba diffiċli, kif ukoll sabiex tiġi evitata l-eventwalità li jiġu referuti fis-sezzjoni ta' tfal fl-Isptar Monte Carmeli. Fl-okkażjoni tal-25 sena anniversarju mit-twaqqif ta' Richmond Foundation, il-kap eżekuttiv Stefania Sant ħabbret li l-Fondazzjoni għaddejja b'ħidma sabiex dawn id-9 tfal jiġu rilokati fid-dar Fraddigu u l-Ħamrun. Apparti l-ħarsin ta' tfal il-Fondazzjoni Richmond qiegħda tospita 33 mara u raġel fi 3 shelters. Raħal ġdid u ħal-qormi huma shelters għall-irġiel, filwaqt li dak ta' ħattart jospita lin-nisa. Preżentament wieħed minn kull 4 persuni fl-Unjoni Ewropea jinħakem minn problema ta' mart mentali. Għal dan il-għan il-Fondazzjoni Richmond nedit l-inizjattiva dwar Mental Health First Aid. Dwar dan spjegatilna f'aktar dettall il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Stefania Sant. Waħda mill-aspetti ta' kif aħna nipprovdu informazzjoni lil pubbliku huwa il-Mental Health First Aid, huwa kors ta' 12 sija fejn in-nies jitalmu informazzjoni dwar is-saħħa mentali u kif għandhom iġibu ruħhom ma' nies illi qegħdin jiżviluppaw is-sintomi biex iwassluhom għal għajnuna professjonali. Fid-dawl ta' dan, il-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon spjega dwar l-importanza li tibqa' tiġi indirizzata s-saħħa mentali. Nista' nagħmel commitment huwa l-commitment li dan il-Gvern jibqa' jinvesti bissieħ sew fil-qasam tas-saħħa mentali sew fil-qasam soċjali kollu kemm hu. Sa dan it-tant jidher li l-kontroversja li qajjem il-karnival spontanju tan-nadur jidher li qajjem kuxjenza fost il-poplu għaliex f'temp ta' ġimagħtejn il-Fondazzjoni Richmond irċivit aktar minn 600 talba għall-għajnuna fejn normalment din tirċievi madwar 400 kull sena.